Illusa namel job shadowing ta fireman. Imma li li xaj sejħu li Sur Borġu? Firefighter. Firefighter, perfett. Sur Borġu huwa fil-fatt l-executive ta' Department tal Fire and Rescue li jaqa' taħt l-Aeroport Internazzjonali ta' Malta. Dan huwa department importanti ħafna u neċessarju. Ovvjament inti għandek it-tim tiegħek xi tmexxi, tixtaq idilna ftit fuq l-ewwel u kif jaħdmu anke bħala xogħlijiet. Bħala impjegati għaw 40 firefighter. Kif attenti mingħajr il-fire station, l-airport ma jiffunzjonax. Parti mi training li jisir ovvjament kuljum ukoll biex bniedem jibqa' aġġornat. Training għandna training officer apposta għal training, jħossib it-trainingu. Kull xahar jagħmel programm għal erba' xiftijiet li għandna u mbagħad jagħti training ukoll. Issa finalment ovvjament ma nistax ma nistax tiqx dillilek persuna li għandek karriera twila f'dan ix-xogħol. Alf, kemm ilek? Jiena b'kollox li 38 sena hawnhekk, dejjem hawn. X'kien l-ikbar sodisfazzjoni li? Sodisfazzjoni huwa li għalkemm nirringrazzjaw l-Alla li ma jkollniex bżonn. Hija taw biex jekk inqala xi ħaġa nsalbaw in-nies. Sfortunatament ukoll kelli esperjenza fuq il-hijack, ġifieri konna salvajna, ftit nies vera kienu ma salvajna. U bażikament dak li jgħidlek is-sodisfazzjoni li jagħtawek biex tkun tista' salva ħajja ta' persuna jew inkella anke ngħid fejn hemm bżonn. Xavier għandi pjaċir, Kerstin għandi pjaċir, qed titħaq għax qed tarani bil-qalzitu. Jien nafe bil-qalzitu daw bix-xogħol, x'affarijiet daw. Mela. Mela, saqaj l-ewwel mod ta' adjust jaffi. Mela. Okej, u l-oħra x'inhi? Break da. Il-laħ, warrajt, okej, bħal automatic, okej. Mhux qed għall-bot ta'. Tajjeb eda. Ejja tajjeb eda. Aħna preferibilment l-ewwel ma naraw. Tistet jassit ovvja. Naraw li kozza dan neutra, sekk ma tkunx neutra. Eżatt, ma tistartjax, okej. Mela, saqaj fuq il-break. Okej, alright. Għandek iċ-ċavettem, tistartja on the left. Fejn. Wow. All right, okay. Mela. Saqaj kalja fuq il-break day. All right. Startja. Kontista. Mela, di għajdula il-mail. All right. Mem. U din il-female. U dik il-female, okay. Tajjeb, mela. Nipruvawx. Għandija. Diffiċli biex iżommu? Laqqa, prova. Ma najdek l-istana. Aha. Bil-left-handed. Ok. U minna u nżommaw? All right. Għax jizzimbat kundri, ġiri għak u kollok għon tala, għirri u kollok jizz. U zaħħa jek jizz. U tala għdin? Jien nibqa nżommu d-din. Ġiri għak. Nibqa nżommu għek. U tamil. Sorry. Tinħassna kbira, għandna fejn nalqwa ftit. Ħanajlek tqila, eh? Le, rrid imbagħti bħal ma jbagħti fireman. Hekk? Qiegħda mawġa, qiegħda mawġa. Practice,
ħammut. 38 degrees. Mhux għodha tittilbes hekk. Imma insomma, n-nar jaħraq iżjed le. Ħabbat qalbi ħafna folja naf li kien exercise. Mill-body language, issa rid inkellimhom ma' mill-body language tagħhom hekk vera titħol fiha l-affarijiet ikollok l-adrenalina għaddejja u vera trid tkun taf x'qed tagħmel. Aħna ġejjin kont kalma ħafna, anke naħseb ħabba l-kiet li tkun libsa, minħabba t-toqol tiegħu u sħana. Titiżżomm kalma u issa kif fukata dak il-feeling li ħadd tax-xogħol. Ma jiena alright safe ninża. Ejjo, ejjo. Ħa ngħidlek, imnalla għandi naqra esperjenza ta' diving. Ejja. Allura naf xi ġifieri terfa' dat tip ta' equipment. Fil-verità anke l-kit, il-fajerkit waħdu ġi ġejja jgħid daw il-temperaturi. Daw it-temperaturi. Dak tkun wieqaf diġà ġiha tajja. Mela. Għalkemm l-iktar li jgħid huwa rescue, ir-rescue. U dan huwa training, dawwa training u ta' fbieħ. Inti l-eċitament, ta' meta ħassib xi ħaġa. Mort fuq fire jew speċjalment ikun xi building jew hekk ma tafx ħassib. L-eċitament li wkoll ħa jgħik. Għax l-ajja mentalment hija daqs meta tajja fiżikament. Prostek insomma l-heroes tagħna. Iva. AIRBORNE jixtieq jirringrazzja lil Air Malta, Enemed, Malta International Airport, Malta Air Traffic Services u MCM Maintenance Limited. Nixtieq nirringrazzja lil sponsors personali tiegħi, Aeronautica Militare, Corte Fiel, Pedro del Hierro, Makeup Factory, Alexander's, Chic Med Aesthetic Clinics u Sonia Vanessa Gauci.